Fit-tieni kapitlu tal-eżortazzjoni apostolika tiegħu Gaudete et Exultate, il-Papa Franġisku jitkellem dwar żewġ edewwa sottili tal-Qdusija, dawk li huwa isejħilhom żewġ falsifikazzjonijiet li jistgħu jiżgwidawna. Huma żewġ ereżiji li nibtu fl-ewwel sekli tal-ħajja nisranija imma li għadhom attwali b'mod allarmanti. Imma liema huma dawn iż-żewġ edewwa? Għalkemm id-dokument ifirħu tennew jidher dokument aċċessibbli ħafna u fil-fatt hekk hija ittra sabiħa mhux twila żejjed illi fiha l-Papa jaqsam magħna riflessjonijiet tiegħu dwar il-Qdusija ispirati dejjem mit-tagħlim tal-Knisja mill-Iskrittura mqazza. Imma hemm kapitlu it-tieni wieħed illi forsi jidher daqsxejn iktar kumpless. Huwa kapitlu li fih il-Papa jitkellem dwar żewġ perikli li hu jħoss li huma attwali daqskemm kienu fi żminijiet klassiċi tal-ħajja tal-Knisja għal mixja tal-Qdusija. Dawn huma minnaħa il-Pelaġġaniżmu u mill-oħra l-Gnostiċiżmu. Dawn kienu żewġ ereżiji kbar ta' snin bikrin tal-Knisja illi fixklu lil ħafna insara u ġew miġġielda minn dawk li defendew il-fidi. Fi kliem sempliċi biex ma nkunx jien li qed nikkomplika iżjed dak li prova bi kliem tajjeb ħafna jispjegalna l-Papa, dawn huma żewġ tentazzjonijiet. Minnaħa illi naħsbu illi l-Qdusija ma tistax tintlaħaq għax hija xi ħaġa għolja wisq, xi ħaġa magħmula biss għal perfetti, xi ħaġa illi tintlaħaq biss b'astrazzjoni kbira tal-ħsieb, xi ħaġa fl-arja allura, xi ħaġa illi hija ta' Alla u illi allura l-bniedem qatt ma jista' jilħaqha għax qiegħda fi xkaffa għolja wisq. Minnaħa l-oħra il-ħsieb jew it-tentazzjoni illi l-Qdusija nistgħu niksbuha bir-rida tagħna biss, bl-isforzi umani tagħna biss, u allura bl-opri illi nagħmlu aħna. Kemm waħda u kemm l-oħra huma estremitajiet illi ifixkluna milli nilħqu il-mira tagħna illi nwieġbu għas-sejħa Qdusija. Għaliex? Għaliex il-Qdusija fl-aħħar mill-aħħar hija il-kooperazzjoni tagħna, il-kooperazzjoni tal-bniedem bid-djufija tiegħu mar-rieda u mal-opra tal-grazzja ta' Alla li jista' kollox. Id-djufijiet, id-nubiet, in-nuqqasijiet m'għandhomx għax jaqtolna qalbna għax il-mulej fil-ħniena u fl-imħabba kbira tiegħu għalkemm huwa xi jaf illi aħna dgħajfin inewlilna jdejh u jurina l-imħabba kollha tiegħu. Għalhekk dawk li jixtiequ jimxu t-triq ta' Qdusija m'għandu maħallu xejn jaqtalhom qalbhom. Mill-banda l-oħra jridu joqogħdu ħafna attenti minn dik it-tentazzjoni li jaħsbu li jistgħu jakkwistaw il-Qdusija bir-rieda jew bil-kapaċitajiet, bil-ħiliet tagħhom biss. Għandna bżonn il-grazzja ta' Alla. Ma dawn iż-żewġ tentazzjonijiet li huma ħafna attwali kif qed naraw u mhumiex xi ħaġa biss tal-antik tal-ewwel żminijiet tal-Knisja, inżidu oħra. It-tentazzjoni illi naħsbu illi jistaltna ta' Alla hija xi realtà astratta illi għad naslu biex nifhmuha jew nagħmlu parti minnha fl-aħħar ta' żmien, fl-eskatoloġija, f'meta ssir il-laqgħa definittiva tagħna mal-mulej wara din il-ħajja. Huwa minnu li hemmhekk naslu għal kontemplazzjoni sħiħa u eterna ta' Alla illi ħalaqna u li għamilna propru biex inkunu miegħu għal dejjem. Imma s-saltna tal-Alla Ġesu ġie biex isejħilna nagħmlu parti minnha u nibnuha hawnhekk f'din id-dinja. Niftakru li Ġesu innifsu minn Alla sar bniedem propju biex jagħmel parti mir-realtà tagħna l-bnedmin. U allura anki aħna jekk irridu nsiru qaddisin, hemm bżonn li nibnu s-saltna ta' Alla hawnhekk issa illum għal bħutna l-bnedmin, anki f'dik is-soċjetà illi forsi tipprofessa illi ma trix taf balla, illi Alla ma jeżistix, illi Alla għalija ma jfisser xejn. Hemmhekk il-bniedem u b'mod speċjali in-nisrani hemm bżonn illi iwassal lil Alla u propju isejjaħ bl-eżempju iktar milli bil-kliem il-ħutu l-bnedmin biex isiru qaddisin. F'dan għandna l-għajnuna u l-grazza speċjali tal-Ispirtu Santu. U magħha iżid il-Papa għandna wkoll l-eżempju, l-għajnuna, l-interċessjoni ta' Omna Marija u tal-qaddisin.
Ejjew niftakru b'mod speċjali aħna, il-poplu Malti, illi għandna tant tal-qalbna, il-qima, id-devozzjoni lejn il-qaddisin, illi lil dawn il-qaddisin nagħmluhom festi tant sbieħ, speċjalment fl-istaġun tas-sajf. Illi fuq kollox il-qaddisin qegħdin hawn biex jakkumpanjawna, biex jimxu magħna, mhux biex jibqgħu fuq dak il-padestal fejn poġġejnihom u fejn tassew jixirqilhom li jkunu meqjuma, ammirati u mweċħa, imma fuq kollox biex jimxu magħna f'din it-triq u juruna li jimqar qalb l-imperfezzjonijiet tal-ħajja tagħna, aħna wkoll nistgħu naslu għal qdusija u magħna hemm bżonn inkaxkru oħrajn.